Nawguralkom il-lejla tajba dan huwa l-aħħar aġġornament tal-aħbarijiet. Il-Knisja Maltija u l-poplu Malti Wawċi kollu llum ġrajja storika. Ġurnata li tat l-Gżejjer Maltin l-ewwel qaddis Malti San George Preka. Riedem li għex l-umiltà kien ta' spalla għal-batut u għader li l-kull minn ġar it-toqol ta' salib tal-ħajja. Fl-ewwel servizz Tony Demek jagħti ħarsa lejn iċ-ċerimonja tal-kanonizzazzjoni bil-mument l-aktar importanti il-proklamazzjoni mill-Papa Benedittu XVI li issiġillat l-qdusija ta' San George Preka. Ad exaltationem fidei catholicae et vitae Christianae incrementum, auctoritate Domini nostri Iesu Christi, beatorum apostolorum Petri et Pauli, ac nostra, matura deliberazione prehabita, et divina ope sepius implorata, ac di plurimorum fratum nostrorum consilio, Beatus Georgium Preka. B'din il-proklamazzjoni tnissel ferħ kbir fost eluf ta' Maltin li segwew ir-rit tal-kanonizzazzjoni fuq it-televiżjoni u iżjed fost dawk preżenti għaċ-ċerimonja. Aktar minn 5,000 Maltin fosthom għad kbir ta' soċi tas soċjetà tal-Mużewma u oħrajn li xorbu mill-lajn ta' talim li toffri din is-soċjetà kienu preżenti fi Pjazza San Pietru. Uħud minnhom sa minn kmieni filgħodu biex jipparteċipaw fir-rit tal-kanonizzazzjoni li beda bil-prefett tal-Kongregazzjoni għal kawżi tal-qaddisin, il-Kardinal Savajra Martins, jaqra siltiet mill-ħajja ta' Dun George biex wara talab lil Papa li kien liebes il-pjaneta mogħtija mis-soċjetà tal-Mużewm jiddikjara lil Beatu Dun George qaddis flimkien ma' tlieta oħra. Dun George kien l-ewwel wieħed li kien kanonizzat minħabba li kellu l-ogħla grad fil-ġerarkija tal-Knisja. Preżenti wkoll il-postulatur tal-kawża ta' Dun George Monsignor Charles Scicluna. Segwa tluħ fuq is-sagrat tar-relikwa bid-dem tal-qaddis mill-kappillan tal-Ħamrun Dun Pawl Fenek biex il-Papa Benedittu XVI ordna l-pubblikazzjoni tal-Ittra Apostolika dwar il-kanonizzazzjoni tal-qaddisin ġodda. Wara l-kant tal-Glorja bil-Latin mill-kor tal-Kappella Sistina flimkien ma' żewġ korijiet Maltin dak tal-Mużewma u tal-Bażilika San George Fawdex, segwit il-liturġija tal-kelma bil-qari dwar l-erf divina mill-ktieb tal-Proverbji. Silta mill-Ittra lir-Rumani biex id-Diaknu Malti Mario Manġon kanta bil-Latin is-silta mill-kapitlu 16 tal-Vanġelu ta' San Ġwan. In illo tempore dixit Iesus discipulis suis Fl-omelija tiegħu il-Papa Benedittu XVI sejjaħ lil San George Preka persuna mistika u faħħar lis-soċjetà tal-Mużewma għad komplija tal-evangelizzazzjoni li beda l-qaddis. L'espressione del Vangelo di Giovanni, verbum caro factum est, orientò sempre la sua anima e la sua azione e così il Signore ha potuto servirsi di Lui per dar vita ad un'opera benemerita, la società della dottrina cristiana. Grazie per il vostro impegno. Società che mira ad assicurare alle parrocchie il servizio qualificato di catechisti ben preparati e generosi. Anima profondamente sacerdotale e mistica, egli si effondeva in slanci d'amore verso Dio, verso Gesù, la Vergine Maria e i santi. Amava ripetere: Signore Dio, quanto ti sono obbligato. Grazie, Signore Dio, e perdonami, Signore Dio. Una preghiera che potremmo ripetere anche noi, appropriarci anche noi. San Giorgio Preka, aiuti la Chiesa ad essere sempre a Malta e nel mondo l'eco fedele del Cristo Verbo incarnato. Is-Superju Ġenerali Viktor Delikata flimkien mas Superjura Ġenerali Signorina Filis Falzon u persuna li tiġi minn San George Preka, Amadeo Preka, tellaw l-offerti. Minkejja x-xita kontinwa, aktar minn 30,000 persuna kienu preżenti fi Pjazza San Pietru, għaċ-ċerimonja li damet aktar minn satejn.
Jieħdu sehem fiċ-ċelebrazzjoni kien hemm l-ogħla awtoritajiet ekleżjastiċi Maltin. Fost il-200 saċerdot li qarbnu lil ġemma kien hemm 50 saċerdot Malti. Aktar minn 100 saċerdot Malti ħadu sehem fiċ-ċelebrazzjoni fil-waqt li numru ta' djakni u seminaristi servew waqt mumenti partikolari taċ-ċeremonjal. 10 Maltin tqarbnu minn idejn il-Papa fosthom tifel ta' 6 snin minn Ħażebbuġ li bl-interċessjoni ta' Dun George kien fiq minn komplikazzjonijiet serji li kellu fil-fwiet ma' twelid. Kien dan il-miraklu li s-siġilla l-proċess tal-qdusija ta' Dun George u wassal għal ġrajja storika tal-lum fejn il-Knisja Maltija għandha l-ewwel qaddis Malti. Fit-tmiem iċ-ċelebrazzjoni mument emozjonali ieħor għall poplu Malti bil-Papa Benedittu XVI jagħmel l-itwal stqarrija bil-lingwa Maltija b'mod l-aktar ċar fl-istorja tal-Papat. Mahbubin Huti fi Kristu Maltin Jawċin. Il-paċi ma'kom. San George Preka. U valeu l-ibel kanonizzat tal-art ħelu għatakom. U vatini misir takom fil-fidi wara l-Apostlu San Paul. U jitlob dejjem għalikom biex tkunu tassew ħbib tal-Evanċelju. San George Preka itobalina. U xita ma taqta' xejn ma żammitx lura lil pellegrini Maltin li marru biħġarhom fi Pjazza San Pietru. Diżappunt għal min stenna temp aktar ħanin, imma sodisfazzjon fl-istess ħin li l-elementi tan-natura ma rnexxilhomx iżommu lura l-entużjażmu tal-Maltin. Naddu għas-servizz ta' Kevin Papagiorgopoulos filmati tal-Fritz Piteri. Il-Maltin inġabru fi Pjazza San Pietru sa minn kmieni filgħodu biex jilħqu l-aħjar postijiet. Minkejja li l-umbrelel ħbow il-briret, ix-xalel u l-badges li saru bħala distintiv għal pellegrini Maltin preżenti għal din l-okkażjoni, il-preżenza tal-Maltin inħasset sew. Spikkaw l-aktar il-bnadar ta' Malta, banners li identifikaw gruppi partikolari u xbijat ta' Dun George. Fuq kollox iżda lajta waħda maquda li dwiet fil-pjazza, Viva San George Preka. Mota ta' ferħ mill-qniepen tal-Bażilika ta' San Pietru ta' tbidu ċelebrazzjoni tal-lum li laħqet il-qofol tagħha bid-dikjarazzjoni solenni tal-Papa meta ħabbar li 4 beati ġew kanonizzati. Qabel il-quddisa solenni f'xita ma taqta' xejn fi Pjazza San Pietru saret ċelebrazzjoni ta' sija bitħejja għal kanonizzazzjoni. Iċ-ċelebrazzjoni ffukat fuq aspetti mill-ħajja ta' dawn l-4 beati. Fil-każ ta' Dun George inqarat kitba tiegħu stess bl-isem 6 apostrofi lill-Alla. Dawn kienu stampati għall-ewwel darba f'pubblikazzjoni ta' Soċjetà tal-Mużeum fl-1947 b'Dun George indirizza lil Missier Etern permezz ta' 6 siltiet. 2 mis-siltiet inqraw bil-Malti mis-Superjura Manuel Kurmi, 2 siltiet oħra bit-Taljan mis-Superjura Pauline Grek u l-aħħar 2 inqraw mis-Soċju Joe Kilnerowski minn South Australia. Fiċ-ċelebrazzjoni ta' tħejjija kanta wkoll il-Kor Mużeum, iffurmat minn 50 membru ta' Soċjetà ta' Dottrina Nisranija nofs b'nofs bejn soċi rġiel u nisa. Huma kantaw żewġ innijiet miktuba minn Dun George innifsu, innu lis-Santissima Trinità u tislima lil Papa. Tkantat ukoll tislima lil Dun George, miktuba l-okkażjoni mill-postulazzjoni bil-kliem Slim għalik Beatu George Preka, ħabbar tal-Vanġelu, missier il-katekisti itlob lill-Alla għalina. Blajru maqut u ebda sinjal li x-xita seta' tieqaf, kellhom isiru xi bidliet fuq is-sagrat qabel ma bdiet il-quddisa, tant li anke s-sedja tal-Papa fl-aħħar mumenti kellha titneħħa minn posta biex tqegħdet taħt it-tribuna quddiem l-artal. Ħaddiema oħra deru jippruvaw ineħħu l-ilma minn fuq is-sagrat. Iżda l xi wħud ix-xita tal-lum kellha tifsira differenti. ċertament kienet okkażjoni sabiħa ħafna għalina Maltin u l-Alċin. Il-numru kien anke sabiħ. Anke jekk forsi għaw taqtiet tax-xita, però għalina l-Kenja ngħidu li invuani baraka, dik il-kiswaħil li tfisser jiġifieri li x-xita hija barka. ċertament fejn qiegħed ngħix hemm ħafna nixfa wkoll, allura kull xita kull meta tagħmel dejjem ngħidu li hija barka minn hawn. U vera,
hija li din l-barka propju li x-xita tkun barka wkoll ta' kbira, ta' grazzi kbira fuq Malta u Għawdex fuq is-soċjetà, fuq is-soċjetà kollha. Naħseb hija esperjenza biex ngħidu hekk unika. Veru li kellna x-xita, naħseb li forsi kieku ma kienx ix-xita konna nkunu ambjent daqsxi differenti, però meta tibda tidħol fiha naħseb li veru Dun George rid iberikna. Anke ħut minn dawk preżenti kellhom kontra qalbhom iċedu quddiem l-elementi tan-natura jabbandunaw il-post li kellhom anke jekk kienu rsistow tant għalih minn kmieni u jsibu kien mix-xita taħt il-kolonnar tal-pjazza. Kienet esperjenza kommoventi ħafna u verament gburija li Maltija u li kont hawnhekk preżenti llum it-3 ta' Ġunju. Kien sabiħa ħafna pjaċir, jietaw bil-holidays mill-Kanada. Moment ta' grazzi għal Maltin kollha. Nixtieq illi hekk il-Maltin joħduha din bħala individwali issa, illi dak li rajna hawnhekk nipprattikaw kull wieħed minna f'ħajtu. Excellent, vera ħadd pjaċir ħassejtni qarribitni iżjed lejn il-ħanajtek dawk il-kwalitajiet kollha li kellu Dun George Preka u meta rajt u ħassejt u rajt in-nies speċjalment il-Maltin kif jisemgħu il-kelma ta' għal Dun George kollha nqumu u tħoss dak l-entużjażmu fin-nies illi jiena ħassejtni ħafna dak il-ħin huwa l-ħin li jiena tkellimt ħassejtni fit-talb tiegħi ma' Dun George dak il-ħin. U għatlu il-bammina għatlu grazzi ħafna battinna raġel bħal da. Kol ma konna nagħmlu naħslu għedajn il-Papa u nejnu fis-servizzi li kien hemm bżonn. Però kien moment speċjali aktar minn dak li tagħmel li tkun preżenti. Dak li wara mawturit li jismu jintesa illum ġimolli għal ġieħ tal-artali għal qima tal-Knisja Universali Sankti Georgi Preka.